all singing ay ay yippee yippee ay. Jina Bessi xikruna briffa u din uħti Jessi. Isma veru taf kem tidru differenti fuq il-televizjonu. Haris, aħna taf kem inkantaw u nafu nkantaw. Va pensiero. Skużani, tista' toħodun issa. Il-buffu qed jikbi. Hekk qal Hector Bruno ftit wara li tilef lil wieħed mill-akbar ħbib tiegħu, George Micallef. Hawn George u Hector f'Jessi u Bessi. Le hawnhekk biex nixtiequ nkellmu il-George Micallef u l-Hector Bruno jekk jogħġbok għaluna tal-ħadd tajjeb ta'. Għax aħna qalu li hemm applikazzjoni biex jidħlu tnejn fajliet ġodda u ġejna. X'ismit kollox ħatoqgħod tiġbed niżel minn hekk kollha sejjed dinha kollox da. Jessie, Jess, hija ta' xejn Jess. Jess. Ħames liri, prova xbora. Prova xbora da' xejn. Prova. Mhux hekk ħadd tindur. Imwaħla taħt is-sir. Ħanċaqlaq il-karozza. Qattaħħa ta'. Ħarsu hawn, jiżbrak għandek tiġu eħles. U maħuħ Mario fi Fredu l-fra. Fred! Il-bġiefa xħata tajtni, jeni li rajta binti għad ħassal li demmi, Fred ċaqal għalek. Il-qorqa ma sebtix. Ej, xaddix ta' tabba l-qorqa tijak. Efimni Fred, poġġejt il-qorqa emmekka fuq iċċid biex tinxef. U mosfrot. Ma jena skużi, il-qorqa ma tfajtix fil-soppa ta' fal-fejn dal-ajjat kollu. Kemmet nimbizja issa, iktar. Issa li ħallina. Il-firda kemmi kera. Majri Montezin kien ħadem f'Becky. Jiena kont qed nagħmel is-sensiela ta' Becky u wasalt biex nagħmel din is-sensiela fejn rid tindaħħal tnejn min-nies bil-karattri ta' Doris u Luigi jaħdmu fis-serra u meta bdejt nikteb ma stajt nimmaġina lil ħadd ħlief lil George u lil Natalie. Ara dik ma marriċ għand ħadd ieħor. Tant morna tajjeb flimkien, il għamilna t-tini sensiela ta' Doris u Luigi, u mbagħad meta ġejt biex nagħmel KC, jaklu George għaddi parti oħra li tkun missieri tagħmilha u għamilna parti oħra. Hello. Hello, min hemm? Il-papa. Ta' min? Tiegħek xkull waħda. Il-papa tiegħi min? U għalija dik kienet xi ħaġa kbira. L-ewwel nedda bniedem li tallimt minn għandu. Bniedem li kellu l-kumpanija tiegħu, bniedem li jara kemm għamel partijiet f'teleserials u jgħid li iva mill-ewwel biex jagħmel parti miegħi għalija kienet xi ħaġa kbira. U meta Carmen ħallietna, ħada bi kbira wisse. Kont nammira kemm kien iħobb il-mara tiegħu. Kienet kollox għalih il-mara tiegħu. Carmen kienet kollox għalija. Għalli spiċċat Carmen spiċċa kollox għalija. Reġaw intaqaw issa, reġaw intaqaw. U jiena ngħid li George beda jmur lura minn mindu naqset Carmen. 3 jiem qabel miet. Ħares lejja, ħareġ idejh u qabad li idejja. Xi ħaġa li qatt ma niftakar li għamilha George u hemmhekk irrealizzajt għad George irrassenjat li mhux sejba magħha. U dak il-ħin jien biex nagħmlu kuraġġ għatlu hija George għatlu qegħdin fil-ġimgħa tal-festa. Għatlu oħroġ ħalli jgawduha ta'. Din is-sena San Paolo sa jfisser diqa. Sa jfisser diqa fejn. Xempju ta' kif għandu jkun attur professjonali, attur serju. U Net Television jixtieq jonara lil żewġ persuni. Hector Bruno u George Micallef.
Nħobbok George. Tista tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabang biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe. Tista tagħmlilna like fuq dan il-video. Ma tistax tagħmlilna dislike.